Hawnhekk ħajbda jintuża wkoll mbagħad bħala mod ta' counseling professjonali għal persuni li jgħaddu minn din diffikultà fit-tqala kif ukoll anke wara tqala. Ġifieri huma esperjenzi li missuhom fil-ħajja tagħna. Ġifieri ftit tal-jimilu ġifieri mara b'żewġ tfal, tifel b'diżabilità wieħed minnhom, kienet relazzjoni, temet relazzjoni bdiet relazzjoni oħra u nqabdet ilha bit-tielet tarbija. U l-partner tagħha qalla nikkonsidraw li ntemmu din il-ħajta ta' din tarbija. U din il-mara deċidiet li tkompli tqala u talaq imma jkompli din it-tqala. U affarijiet oħrajn ġifieri tintaqgħu wkoll ma' nies, ukoll mit-tfal kibru u jibdew jdurawhom b'eżempju għandhom bħal postnatal depression, bdiet induna magħhom dawn l-affarijiet. U ħassejna dan il-bżonn li jkun xi ħaġa tanġibbli fl-akkwati tan-naħat tagħna, ġifieri sempliċement anke waqt kors ta' kana pereżempju, ġifieri jkollok koppja li ħajjiżżewġu u ma rridux tfal. Ma mhux għax ma rridux tfal hekk kapriċċ biex ma jkunx hemm tbatija fit-tfal pereżempju, ġifieri hemm dawn il-ħsibijiet żgħar. Imma li jeffettwa anke wkoll il-ħajja ta' dawn in-nies. Dan huwa sinjal ukoll li aħna qegħdin nagħmlu xibka ta' għoża u ta' wens għal xulxin. Huwa wkoll sinjal konkret li rridu ngħaddu u nitbedu minn kull tip ta' ġudizzju fuq il-persuni u nippruvaw fi dialogu seren u konkret nagħtu wens u għoża lil min jaf diffikultà.